Tnieda l-Padiljun ta' Malta fil-Bjennale tal-Arti ta' Venezia għal din is-sena. Fil-fatt kien il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li nieda dan il-Padiljun li ġie kommissjonat mill-Kunsill Malti għall-Arti. Hawnhekk pajjiżna qed jesebixxi x-xogħol tal-artist Matthew Attard li tella il-proġett I Will Follow the Ship li juri l-immaġini tal-vapur jimmaterjalizza bħala simbolu etern ta' tama u possibilità li għandu reżonazzjoni qawwija fid-dinja tal-lum ta' progress teknoloġiku. Attard innota r-reazzjoni pożittiva għal proġett imtella. Ninsab kuntent immens b'reazzjoni pożittiva li kellna wara l-launch tal-Pavilion, onorat immens bil-fiduċja li ngħatajt biex intella dan ix-xogħol bħala il-Pavilion Malti waqt li manifestazzjoni importanti artistika. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall spjega kif din l-ewwel darba li l-Padiljun Malti ittella minn artist wieħed li min-naħa tiegħu tella proġett ambizzjuż. Il-konċett huwa nobli, huwa innovattiv, huwa sobru, imma naħseb li r-reazzjoni tal-udjenz li hawn fil-Padiljun Venezia jidher li xogħol mhux biss qed jiġi apprezzat, imma qed jiġi assoċjat ma' mod intimament relatat mal-wirt kulturali u storiku Malti. Il-Ministru Bonnici fakar kif pajjiżna kien ilu ma jipparteċipa fil-Bjennale għal 17-il sena qabel l-2017, iżda issa qiegħed jipparteċipa fir-raba' edizzjoni konsekuttiva. Jiena nemmen illi dan il-Bjennale jkompli botta l-idea ta' Malta reattivament taħdem għall-paċi huwa tema kontemporanja ħafna. Jiġifieri il-Padiljun li għandna ta' pajjiżna li għandna f'Venezja huwa Padiljun li bad messaġġ b'saħħtu kontemporanju li jagħmel sens ukoll siżmik għall